Fil-kwartieri ġenerali tal-Pulizija saret it-tnedija uffiċjali tal-uniformi l-ġdida tal-Korp tal-Pulizija. Din l-uniformi li bdiet tintuża mit-tlieta filgħaxija ma tiddistingwix bejn is-sessi u tinkludi karatteristiċi ta' sigurtà u kumdità. Hija magħmula b'materjal apposta li jagħmilha adattata għall-klima ta' Malta. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa spjega kif din l-uniformi qed tiżżanżan wara proċess li beda 3 snin ilu bilan li tqarreb lill-uffiċjali aktar lejn il-komunitajiet. B'investiment ta' aktar minn €2 miljun, l-uniformi l-ġdida tipprovdi aktar prattiċità lil membri tal-korp u tkopri elementi ta' uniformijiet milbusa minn korpi internazzjonali fl-istess waqt illi tagħti identità. Ma' One News il-Kummissarju spjega uħud mill-karatteristiċi ta' sigurtà li tipprovdi din l-uniformi. Il-caps, il-baseball caps li nkun qed nilbsu fihom ukoll bump cap li anka tista' tipprevjeni daqqiet ġo ras u wkoll għandek il-ġgieget li jipprovdu wkoll aktar viżibilità lill-membri tal-korp. Il-Kummissarju kompla jispjega kif din l-uniformi se tintlibes minn kulħadd bl-istess mod, ħlief għal eċċezzjoni waħda. Qed nagħmlu però distinzjoni waħda dawk il-fizzjali fil-korp minn spettur il-fuq żammejna ftit it-tradizzjoni hemmhekk hija għażla tal-uffiċjal jekk jżommx il-polo shirt jew il-qmis bl-ingrivata u tajjeb ngħidu għalfejn għaliex normalment rank ta' spettur il-fuq huwa rank amministrattiv minn allura ix-xogħol operattiv mhuwiex wieħed li neċessarjament ikun jeħtieġ il-prattiċità tal-uniform ġdida. Però fil-każ fejn dawn l-uffiċjali huma uffiċjali prosekuturi fil-qorti hemmhekk iva ser ikunu qed jeħtieġu li jitilgħu il-qorti bil-qmis bl-ingravata u bil-beritta tradizzjonali. Fl-istess konferenza fil-preżenza ta' diversi uffiċjali fil-korp lebsin l-uniformi l-ġdida, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri qal li t-ġdid fil-korp huwa essenzjali f'dinja li qed tevolvi. Spjega li din hija miżura oħra ta' tiġdid biex il-korp ikollu strutturi moderni u b'saħħithom. Dan għandu jwassal għal korp aktar motivat, membri aktar imħarġa u mamra b'apparat adekwat għaż-żminijiet tal-lum. Dawn l-uniformijiet huwa parti mit-tiġdid li qed isir fil-Korp tal-Pulizija. Matul dawn l-aħħar sentejn konna qegħdin implementaw il-politika ta' trasformazzjoni, diversi tibdiliet bbażati anke fuq ħafna tajjeb li għandu kellu l-Korp tal-Pulizija matul dawn is-snin kollha. Li waslu wkoll sabiex il-Korp tal-Pulizija jirbaħ anke l-fiduċja tal-poplu. Illi kellek żieda qawwija fil-fiduċja anke kif konfermata mill-Eurobarometru anke għaliex ħadna daw it-tip ta' deċiżjonijiet. U allura l-impenn tagħna huwa li fil-Korp tal-Pulizija jkompli jġeddet sabiex ikun korp aktar rilevanti għas-sena li qegħdin fiha sabiex fl-aħħar mill-aħħar ikun ta' servizz għan-nies. Fit-tmiem il-konferenza l-Kappillan tal-Korp Father Raymond Bonici birek l-uniformijiet il-ġodda u talab għall-ħarsien tal-uffiċjali waqt il-qadi ta' dmirijietom. Il-Missir, l-Ibn u l-Ispiritu Santu. Amen.